Fil-katedral tal-Imdina sibna kalċi u salib lesti sabiex jinżlu lej il-fosos tal-Furjana sabiex nhar il-ħadd li ġej filgħodu jintużaw waqt il-quddiesa li se jqaddes Papa Franġisku Dun Ġesmond Manikaro li flimkien ma' oħrajn qed jieħdu ħsieb sabiex issir il-quddiesa mill-Papa Franġisku li se tkun segwita minn eluf madwar id-dinja. Dun Manikaro spjega magħna kif il-preparazzjonijiet ilhom għaddejjin għal ġimgħat sħaħ. Bdejna eżattament kif tħabbret il-vista tal-Papa. L-ewwel ma tibda tgħid meta ġej il-ġurnata, allura konna nafu li ġej fir-Randan, allura għandna quddiesa tal-ħames ħadd tar-Randan. Imbagħad nibdew niddiskutu il-punti tal-ċelebrazzjoni mal-uffiċċju taċ-ċerimonjiera tal-Papa. Bliema lingwa ħajqaddes il-Papa ħajqaddes bit-Taljan, imma l-liturġija tal-kelma l-ewwel qari t-tieni qari s-salm il-Vanġelu ħajkunu kollha bil-Malti. Dun Ġesmond Manikaro spjega magħna kif għal din il-quddiesa li se jkun hemm preżenti għaliha madwar 12,000 persuna se jkun hemm 3 korijiet. Għamilna 3 korijiet, wieħed ta' tfal, wieħed tal-kbar u ieħor li ħajmexxi lin-nies. Ħajkonna wkoll is-sema kienu diskussjonijiet mal-Malta Philharmonic Orchestra li offrew anki ġentilment is-servizz tagħhom f'dina l-liturġija, kellhom isiru allura l-arranġamenti mużikali għal dawn l-indijiet. Dun Manikaro spjega magħna kif it-talb tal-fidili se jkun b'lingwi differenti sabiex jirrappreżentaw il-komunitajiet kollha li jgħixu f'pajjiżna. F'din il-quddiesa, il-Papa Franġisku se jkun qed jilbes pjaneta vjola, il-kulur tar-Randan li fuqha jispikkaw it-tmien slaleb ta' Malta, 3 quddiem, 3 fuq wara u 2 fil-ġenb. Il-kalċi li se juża il-Papa Franġisku huwa dak li jużaw qablu il-papit li ġew f'pajjiżna. Qabel il-Papa Franġisku żaru pajjiżna, il-Papa Ġwanni Pawlu II fl-1991 u fl-2001 u l-Papa Benedittu XVI fl-2010. F'din iċ-ċerimonja ser jintuża salib li jġorr miegħu storja kbira. Dan hekk kif dan ġie minrodi mill-kavallieri meta ġew f'Malta fl-1530. Fuq dan is-salib hemm ukoll San Ġwan il-Battista li huwa l-patrun tal-kavallieri ta' San Ġwan. B'dan is-salib ġie rrestawrat apposta għal din l-okkażjoni ferm speċjali. Dun Ġesmond Manikaro spjega magħna kif għal din iċ-ċerimonja ser jintużaw l-artal u l-ambone fil-Knisja ta' San Bastian ta' Ħalqormi li huma xogħol tal-artist Gianni Bonnici. Intant il-Papa huwa dejjem ambaxxatur favur il-paċi u mistenni juża lil Malta biex minna jgħaddi